Tikber il-konfużjoni wara li l-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna stqar l-oppost ta' kollu li qal il-Prim Ministru Robert Abela ftit tal-jemilu. Waqt intervista li saritlu fil-programm Dis-Sett, il-Ministru Scicluna fetaħ it-tieqa fuq il-possibilità li fil-Gżejjer Maltin ikollna it-tieni mewġa tal-imxija tal-COVID-19, stqarrija il waslet fl-istess ġimgħa li fiha Robert Abela prova jiddieħak bil-possibilità ta' second wave. Futur ma nafux. Fejn nafu jkun second wave, nisperaw li le. Ma nistgħux inbeżżaw lin-nies bil-babaw. Semgħid ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed, flok noqogħdu nbeżżaw bit-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa. L-aħjar ħaġa li jistgħu jagħmlu nies imorru l-baħar u jgawdu l-baħar. Filwaqt li l-Prim Ministru qed iħeġġeġ lin-nies sabiex imorru l-baħar, tal-inqas żewġ membri ewlenin tal-kabinett tiegħu huma tal-fema li kulħadd għandu jibqa' kawt. Anke il-Professur Charmaine Gauci qed insisti illi il-virus għadu magħna. Il-virus għadu magħna, il-virus baqalu magħna u allura aħna għandna virus li qed jiċċirkola magħna li għad m'għandniex it-tilqima għalih. U allura bħalma qegħdin taraw kif Malta, kif ukoll f'pajjiżi oħra, dan il-virus għadu ta' riskju għall popolazzjonijiet kollha. Din il-ġimgħa ikkummenta wkoll il-virologu Chris Barbara li spjega li dan huwa żmien ta' dixxilpina u mhux ta' rilassament filwaqt li diversi tobba qed jappellaw lil pazjenti sabiex joqogħdu kemm jistgħu ġewwa għaliex is-sitwazzjoni tista' taħrab minn idejna f'ħakkatajn. Intant, kif inqas minn 24 si oħra ser ikunu jistgħu jiftħu l-bibien tagħhom numru ta' stabbilimenti ta' żbuħija stilizzi ta' xar, pixxini fuq barra, bars, każini u ristoranti, bosta negozjanti saħħu li jinsabu inkwetati b'numru ta' affarijiet, mhux binqas bil-pis tal-kirjiet. Madankollu, fuq ix-xandir nazzjonali, il-Ministru Edward Scicluna qabbel il-kumpanniji man nemel u sostna illi l-ħajja hija logħba snakes and ladders. Il-ħajja ekku, ġifieri inti snakes and ladders, għalhekk inti meta bħal tan-nemla li meta inti tkun ħarġet ix-xemx tibda ġemma u nisperaw li l-kumpanija jagħmlu l-istess ħaġa. Sa issa din il-pandemija diġà ħallet effetti kbar fuq pajjiżna, bil-Ministru stess jammetti illi ser nispiċċaw f'deficit eċċessiv.